Jitilgħu għal tliet għall-persuni bil-coronavirus li qed ikunu rrikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei kif il-każi attivi tal-COVID-19 f'pajjiżna reġgħu stiedu bi ftit. Dan meta l-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna kienu reġistrati 42 każ ġdid filwaqt li fiqu 36 persuna biex b'hekk il-każi attivi żdiedu marġinalment għal 687. Dawn l-aħħar numri joħorġu minn fost 3,247 swab test li saru fl-aħħar sigħat. Il-persuni rikoverati fl-isptar Mater Dei naqsu għal 36, iżda l-persuni fl-ITU żdiedu għal 3 kif bejn it-3 u l-4 persuna ħarġet mill-isptar, iżda l-kundizzjoni ta' persuna li diġà kienet l-isptar qalbet xi ftit għall-nar u issa qed tingħata kura fl-ITU. Madankollu b'xorti tajba fl-aħħar sigħat ħadd ma tilef ħajtu bil-coronavirus biex b'hekk it-total ta' mwiet tal-pandemija jibqa' 437. Intant hekk kif issa 90% tal-popolazzjoni ħadet il-vaċċin għal kontra l-COVID-19 u qed jinnota li l-ammont ta' dożi amministrati fl-aħħar 24 siegħa kien ta' inqas minn 1,000 bi kważi nofshom ikunu persuni li issa huma imlaq ma' b'mod sħiħ.